Is-saga Manuel Island komplet tiżviluppa fejn din id-darba kienu l-Gvern u l-Awtorità tal-Ippjanar li jaġixxew biex jissalvagwardjaw l-interess taċ-ċittadini. Il-Gvern ressaq protest ġudizzjarju bil-għan li jinfetaħ l-aċċess għal Manuel Island. F'dan il-protest iffirmat mill-Avukat Ġenerali u l-Assistent Avukat Ġenerali, il-Gvern qal illi Midi PLC mhijiex qiegħda timxi skont il-kundizzjonijiet tal-kuntratt ta' ċens illi hija għandha mal-Gvern. Dan għaliex il-kumpanija mhijiex qiegħda tħalli aċċess minn Manuel Island għal partijiet ta' xatt il-baħar li ma ġewx moddija lill-kumpanija. Fl-istess waqt, l-Awtorità tal-Ippjanar ħarġet avviż ta' infurzar li jeżiġi lil Midi minnu fih tneħħi 4 gradi li twaħħlu bla permess u li qegħdin jostakulaw l-aċċess tal-pubbliku għall-kosta. Il-Midi għandha 16 ġurnata biex tieħu l-azzjoni meħtieġa jew tappella l-ordni ta' infurzar. Fi-stqarrija l-Gvern qal li qed isejjaħ lill-kumpanija biex timxi mal-kuntratt u mal-liġijiet ta' Malta u tipprovdi l-aċċess li hija obbligata li tipprovdi. Żied li dan il-Gvern kien u jibqa' pro-business u jinċentiva l-investiment privat f'pajjiżna. Madankollu kif jiġdu dawn l-azzjonijiet illegalitajiet u abbużi mhux ser ikunu ttollerati, qal il-Gvern. Intant, sajjida u persuni oħra dilettanti tal-baħar għamlu protesta simbolika meta telqu bid-dajjes minn Marsa Mxett għal Manuel Island fejn hemm ridu jwaħħlu banner b'messaġġ ta' protesta. Wara diversi ħinijiet ta' oppożizzjoni minn pulizija li kienu fuq il-post fuq in-naħa ta' Marsa Mxett, wieħed seta' jara banner b'messaġġ wieħed aċċess bid-dritt. Dwar il-messaġġ li ridu jwasslu, tkellimna mas-Sindku tal-Gżira Konrad Borċmanxe. Fimni, iktar hija xi ħaġa simbolika. Ġifieri il-baħar huwa ta' kulħadd, il-forx huwa ta' kulħadd ukoll. Ġifieri anke il-Midi stess, rappreżentant tal-Midi qalilna li mill-baħar kulħadd jista' jmur. Ġifieri hija xi ħaġa simbolika tajjeb li biex inkomplu nwasslu l-messaġġ aħna dak l-iskop tagħna. Għax ovvjament ma daw it-tip ta' nies jekk ma tippressax u ma tkomx tinsisti, jieqaf kollox u isqgħod ma ġara xejn.